Il-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen u l-Prim Ministru tar-Renju Unit Boris Johnson mistennija jiddiskutu l-aħħar żviluppi fin-negozjati dwar il-ftehim kummerċjali wara Brexit. Din se tkun it-tieni telefonata fl-aħħar 48 siegħa bejn iż-żewġ mexxejja wara li l-ġimgħa fil-għaxija negozjatur ewlieni għall-Unjoni Ewropea Michel Barnier u l-uffiċjal tal-Gvern Ingliż David Frost qablu li jwaffqu it-taħditiet. In-negozjati bejn iż-żewġ naħat jinsabu f'mument kritiku hekk kif hemm kwistjonijiet dwar is-sajd u l-kummerċ. L-Unjoni Ewropea qed twissil ir-Renju Unit li jekk ma jkunx hemm qbil is-sajjieda Ingliżi mhux se jibqa' jkollhom aċċess speċjali fis-suq Ewropew biex ibijaw l-affarijiet tagħhom. Iżda r-Renju Unit qed jargumenta li dak jiġri fl-ibħra Ingliżi għandu jkun taħt il-kontroll tiegħu. Dwar il-kummerċ iż-żewġ naħat qed isibu setta prinċipji sabiex kumpaniji ma jkollhomx żvantaġġ ħdejn il-kompetituri. Din il-ġimgħa se tkun waħda importanti fin-negozjati bejn ir-Renju Unit u l-Unjoni Ewropea hekk kif bejn il-ħamis u l-ġimgħa li ġej se jiltaqgħu il-mexxejja Ewropej f'summit tal-Kunsill Ewropew fi Brussell u dawn l-iżviluppi mistennija jkunu fuq l-aġenda tal-mexxejja.